Penso in modo particolare Qed jiġuni f'moħħi b'mod partikulari dawk kollha li jiftħu qalbhom biex jilqgħu il-ħajja billi jgħaddu mit-triq tal-adozzjoni, li hi atteġġjament hekk ġeneruż u sabiħ. Giuseppe Giuseppe jurina li din ix-xorta ta' rabta mhijiex sekondarja, mhijiex xi soluzzjoni għax m'hemmx tagħmel. Din ix-xorta ta' għażla hija fost l-ogħla xejriet ta' mħabba u ta' paternità u maternità. Kemm tfal fid-dinja qed jistennew lil xi ħadd jieħu ħsiebhom? U kemm iż-żewġin jixtiequ jkunu missirijiet u ommijiet imma ma jirnexxilhomx għal raġunijiet bijoloġiċi jew imqar jekk diġà għandhom ulied jixtiequ jaqsmu l-imħabba tal-familja ma' min baqa' mċaħħad minnha. rimasto privo. Non bisogna avere paura di scegliere M'għandniex nibżgħu nażlu t-triq tal-adozzjoni. Nieħdu r-riskju li nilqgħu. U llum ukoll, flimkien mal-fatt li aħna l-tiema, hemm ukoll ċertu egoiżmu. certo egoismo. L'altro giorno parlavo sull'inverno demografico, no? L-aħħar darba tkellimt fuq ix-xitwa demografika li għandna llum. In-nies ma jridx ikollhom tfal. Jew wieħed biss u xejn iżjed. Io almeno uno e niente di più, no? E tante coppie non hanno U tant koppji m'għandhomx ulied għax ma jridux, jew ikollhom wieħed biss għax ma jridux iżjed. Imma mbagħad għandhom żewġ tiklieb, żewġ tiqtates. Iva, klieb u qtates jieħdu post l-ulied. Iva, tad-daħk, nifhem, imma din hi r-realtà. U din li niċħdu l-paternità u l-maternità lilna tfaqqarna, tnażżalna l-umanità tagħna. ci diminuisce, ci toglie umanità.